hija opportunità għal dawk it-tfajliet u nisa ta' aktar minn 16-il sena li jixtiequ jipparteċipaw b'mod attiv fil-ħajja politika Maltija. Il-mira tal-Partit Laburista hija li jkollna aktar kandidati nisa għall-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali, l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u l-elezzjoni ġenerali. L-ewwel mira tagħna hija għall-elezzjonijiet tal-2019. Irridu li jkollna 35% tal-kandidati nisa għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u 40% tal-kandidati nisa għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Lil dawk in-nisa li huma interessati jipparteċipaw b'mod attiv fil-politika u jridu jagħmlu differenza, inħeġġiġkom tapplikaw. Tistgħu tniżlu l-applikazzjoni minn fuq il-website tagħna www.lead.org.mt. Għandkom ċans sa nhar it-tnejn 4 ta' Settembru.